Gvern Laburista qed ikompli jsaħħaħ il-ħidma ta' pajjiżna fil-ħarsien ambjentali u oqsma kruċjali għas-sostenibilità u kwalità ta' ħajja aħjar. Dan kien il-messaġġ li xpruna l-Partit Laburista f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Mirjam Dalli u l-kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Thomas Bajjada fejn elenkaw ħemel ta' miżuri li tħabbru f'dawn l-aħħar ġimgħat favur il-protezzjoni tal-ambjent. Ewlenija fosthom din il-ġimgħa fil-Parlament Malti nagħlaq it-tieni qari tal-abbozz ta' liġi li bihom se titwaqqaf l-Awtorità għall-Azzjoni dwar il-Klima. Il-Ministru Dalli tkellmet ukoll dwar l-aħħar żviluppi fil-ħidma lejn id-dekarbonizzazzjoni tal-qasam tal-enerġija. Fakret kif dawn l-aħħar 10 snin pajjiżna naqqas l-emissjonijiet tas-settur tal-enerġija f'Malta b'60%. Dan fil-waqt li s-sem tal-enerġija rinnovabbli fit-taħlita tal-enerġija f'pajjiżna telat minn 2% fl-2013 għal aktar minn 13.4% fl-2022. Il-Gvern għaddej ukoll b'investiment bla preċedent biex pajjiżna jkollu aktar spazji miftuħa minn flok bini. Fil-fatt il-Ministru spjegat li ftit jimilu tħabbar li f'Ħalluqa, Ħallkirkop, Ħallija u San Ġiljan 4 siti tal-Gvern fiż-żoni tal-iżvilupp li setgħu ingħataw għall-bini se jinbidlu f'ġonna ġodda għall-komunitajiet. Dawn huma proġetti li jingħaqdu ma' ħafna oħrajn li qegħdin nagħmlu biex nirriġeneraw il-biodiversità naturali fil-waqt li nagħmlu spazji aktar aċċessibbli u siguri. Għedin nitkellmu dwar ġonna u spazji miftuħa b'sistemi sostenibbli biex naħżnu l-ilma tax-xita b'installazzjonijiet ta' enerġija rinnovabbli fejn nużaw materjal riċiklat u aktar inizjattivi li huma sostenibbli. Tfakkar ukoll kif il-ġimgħa li għaddiet l-Awtorità tal-Ippjanar approvat il-pjan għall-iżmantellar tal-impjant tat-tankijiet taż-żejt ta' San Luċjan li se jwittitri għal proġett ambjentali li ngħata l-isem Siċċa. Sa dan it-tant il-kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Thomas Bajjada enfasizza l-importanza tal-ħarsien tal-ambjent fil-waqt li tingħata priorità wkoll l-agrikoltura u l-produzzjoni tal-ikel f'Malta. Semma wkoll kif il-Gvern ra li joħloq miżuri nazzjonali li jixprunaw il-ħidma tal-bdiewa u r-raħħala Maltin u Għawċin, partikolarment ir-riforma tal-qbiela. Huwa importanti li naraw li l-agrikoltura u s-sajd ta' pajjiżna tkun sostenibbli sabiex l-ewwel nett nipproteġu n-natura u nipproteġu l-ambjent, però wkoll nassuguraw sors sikur ta' ikel għal pajjiżna, għal Maltin, l-Għawċin u għall-Ewropej.